Hello tfal, jina Claire u din Lien. u l-lum ħanaqrawlkom biċċa mill-aħħar ktib tagħna il-fatat kaħlani. F'din il-rex ta' żgħira jew qari żgħir jien ħankun qed ninterpreta il-fatat Safrani Li huwa narratur. Eżatt. Vera. u Lien ħatkun qed tinterpreta il-fatat Kaħlani. Emmu. Mux se naqrawlkom mill-bidu, għaliex issa din hekk ħantukom dewqa jew toma biex imbagħad intom nittama li torru tiġru tixtru l-ktieb u taqraw iktar dwar dan il-fatat tant gustus. U allura ħanaqrawlkom biċċa minn nofs il-ktieb. Issa, qabel ma nibda bil-kumedji, u għandi kumedji xi ngħidlek tafx, ħanajdlek kemmtejn fuq dan il-fatat li kien jagħmel kollox ta' taħt fuq. Meta suppost ibeżza kien jispiċċa idaħħaq. U meta suppost jgħin kien jispiċċa itellef. Ma kienx iġib waħda tajba. Minflok jipprova jagħmel minn kollox biex ma jagħtix flajn iktar jara x'se jaqla. U mbagħad mhux ovvja li jkun hemm min jgħajjat. Fatat! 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 Trid tara lilna l-fatat l-oħra, żaqna mal-art biddaħ! Mhux eżatt mal-art insomma, imma tifhimnihux. Mela isma' ftit, b'dik id-darba għadni niftakara qisu l-bieraħ li Sigismond kien sar fatat. Konna qed naraw kollox minn twejqa ċkejkna li tagħti għal kamra abbandonata. Beda xejjer idejh, qisu bandirat perper fuq każin tal-banda u jagħmel ħafna motetti b'wiċċu. Fil-fatt, hawn int hekk. Beda joroġ insielu jipprova jilħaq geddumu, beda iġebbed widneħ il-barra, jitwerreġ u bidu l-leminija beda jmiss widintu u bidu xellugija jorok zaqqu. U mbagħad ipprova jagħtas u jisol u jqaħqaħ. Beda jċabċab u jaqbes kemm jiflaħ, beda jipprova jilħaq l-ola noti, imma meta rid jgħid la ħarġitlu u meta rid jgħid ħarġitlu la. U n-nies baqgħu għaddejjin għall-affarijiet tagħhom la jsellmu u lanqas jitkellmu. Kif rajtu hekk, tirta l-ħdeħ. Tgħidx kemm werzaq kif rani? Beda jgħajjat. Fatat! Qisu kienet ikanta falsetto. Kif ikkalma ftit qedlu jien Safrani għax inħobb il-lelux, il-lumi u għax u differenti għanajda. Għax ma jar ngħidlu jien għax ma ngħidlu l-oħrajn. Għax jaqlaħħa. Zlaqt fuq banana. Kont nafla jinfaqta. Imbagħad komplejtlu li dik kienet għaliex ir-raġuni għaliex spiċċajt hemm. Iktar daħa! Għandi pjaċir. Imma serja f'daqqa u ma rridx joħod li bidi. Otu. Tani ħarsa sospettuża u qed isħej. Da mhux minn tagħna. Bqajt qisni mumja. U wara li stennejt mhux ftit, għalli Karamba patamba, kien għandi pjaċir ħabib. u tani dik id-bissima li kaħlani biss jafjati. Sewwa, mela minna ħbib. Ma domx biex bdejt indawru mal-istazzjon u nurih postijiet li qatt ma kien rom. Għax qabel ma kienx fatat. Daħaltu fil-kamra fejn kien hemm is-sodda u fl-armarju, fil-biljetterija u fil-kamra tal-banju. Tajċ kemm biżna minn vagunali ieħor, bdejt nimitalu kif is-Sinjura Pellegrini Torreġani Gomez din Domenici iddum sena biex tidħol vagun. U mbagħad iddum sena oħra biex issib posta. Laqajtu ma' ħamranija, bajdani, sewdina u mal-anzjani net, ħadrani u kannellin. Laqajtu ma' żgħar ukoll, oranġa ċar u roża skur. Wara ftit beda jistaqsini ħafna mistoqsijiet bħal Fejn se norqod? Kif ħanikol? Kif se nixtri gazzetta? u l-iktar waħda importanti. Jekk inkanta jisimawni? Għatlu, le, josta, issa mitt.
Jiġifieri, aħna l-fatati biss nistgħu nisimgħu, fimt? U kif rajtu, b'dik qalbu maqsuma qedlu, imma smani, kaħlani li tista' tkantali meta trid u kif jogħġbok x'fejn trid fejn trid. Kont għadni ma nafx li jorqod ikanta wkoll. U jien inċabċablek tibżax, inċabċablek kemm niflaħ avolja. Qedlu li stajt anki norganizzalu kunċert u li jien tajx kemm naf indoq strumenti sofistikati immensament bħal borom, kazzoli, ħornijiet u taġnijiet. Imbagħad ħallejtu waħdu biex idur fejn irid u jara u jisma' li jridu. Grazzi. U dik kienet biċċa minn dawn l-istejjer dwar il-fatat kaħlani. Nittama li jien nissa da sajf ħan nikdbu ħafna iktar stejjer dwar kaħlani. Ħan isparixxu għal-fatat ħan komplu niktbu. Eżatt. Grazzi tal-ismajtuna minn għandi Claire. Nandi li jen, tselmulkom. Ciao ciao.